Kemm il-Union of Professional Educators, Voice of the Workers, kif ukoll il-Malta Union of Teachers bħalissa għaddejjin sensiela ta' direttivi li jaffettwaw lill-Kapijiet tad-Dipartimenti kif ukoll lill-għalliema tal-Matematika u l-Malti. Jirriżulta li dan inqalek kif jeżisti nuqqas ta' edukaturi f'dawn is-suġġetti tant li dawn huma affettwati b'pis ta' 25 lezzjoni u minkejja li din il-problema kienet magħrufa minn qabel ġie ffirmat il-ftehim. Dwar dan il-ġimgħa li għaddiet dan l-istazzjon ħar reazzjoni tal-President tal-MUT Marco Bonici fl-okkażjoni tal-bidu ta' sena skolastika ġdida. Aħna l-informazzjoni li għandna mill-iskejja differenti minn dak li qed id-Dipartiment. Diġà silna l-membri tagħna biex jibatunna sallum x'informazzjoni hemm ta' edukaturi neqsin mill-iskejjel. U l-informazzjoni diġà dieħla u eventwalment ħajkonna stampa iżjed ċara. Però mhijiex qed taqbel ma' l-istampa li qed għandu d-Dipartiment. Min-naħa tal-UPE, id-direttivi daħlu fis-seħħ wara li saru diskussjonijiet mad-Direttorat tal-Edukazzjoni iżda ma kien hemm l-ebda rispons pożittiv. Anzi l-problema twarbet għaliex intqal li din taffettwa biss 17 l-għalliem u għalliema. Minflok solva l-problema l-ġimgħa li għaddiet meta l-UPE ħarġet id-direttivi, il-Gvern irreaġixxa b'istqarrija ta' kritika lejn din il-Union u saħansitra mandat ta' inibizzjoni deskritt bħala inġust u diskriminatorju leha u lejn il-membri tagħha. Jidher li l-unika soluzzjoni temporanja li sab il-Gvern il qal li kellu pjan kienet li qed jipprova jimla l-vojt bis-supply teachers iżda mhux isib biżżejjed. Fid-dawl ta' dan li saru li hemm klassijiet li tnaqsulhom l-ammont ta' lezzjonijiet bil-konsegwenza li l-istudenti se jibdew jitilfu lezzjoni fil-ġimgħa u li l-pis qed jinferex fuq aktar għalliema li spiċċaw b'24 siegħa xogħol fil-ġimgħa minflok 20 siegħa. Brabta ma' dan fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista nhar l-Erbgħa qal li ma jistax ma jirrimarkax kif il-Gvern mhux jippjana tajjeb u mhux jilħaq il-miri tiegħu stess fis-settur edukattiv.